Qed ikun meqjus bħala l-ewwel forum ta' livell għoli tax-xorta tiegħu dwar is-suq intern waħdieni u li ra tendenza ta' aktar minn 1000 ruħ fosthom rappreżentanti minn intrapriżi żaru medji, għaqdiet tal-kummerċ u membri parlamentari, inkluż id-deputati Maltin Stefan Bontempo u Karl Guder. L-Europarlamentari Laburista Louis Grech mhux biss kien kellim prinċipali iżda wkoll ipparteċipa f'dibattitu ma' esponenti ewlenin fosthom il-Kummissarju Ewropew Michel Barnier u d-Deputat Prim Ministru Pollak Waldemar Pawlak. L-Europarlamentari Louis Grech tkellem ma' News dwar ix-xogħol li twettaq f'dan il-forum fejn kienet indirizzata anke il-kriżi ekonomika. Jinelbu l-kriżijiet hemm bżonn li l-ċittadini jkun parti integrali minn da suq wieħed fil-verità, fil-preżent, rajna minn eżerċizzju li tlabt li jsir jien li hemm ħafna frustrazzjonijiet bejn iċ-ċittadin u l-istituzzjonijiet Ewropej. U t-teżi tiegħi kienet li jekk irridu veru li kien hemm suċċess illi s-suq wieħed u s-suq komuni jaħdem, irid ikun hemm iċ-ċittadin involut, iċ-ċittadin li jkun li s-suq ikun qed jaħdem għaċ-ċittadin mhux kontra mhux iċ-ċittadin jaħdem għas. Louis Grech talab biex it-tħassib ta' ċittadini jittieħed bis-serjetà u biex is-soluzzjonijiet jiġu implementati immedjatament. Dawn jinkludu problemi ta' ftuħ ta' kontijiet bankarji, rikonoxximent ta' kwalifiki, prezzijiet għolja għal servizzi ta' internet u mobile, problemi f'xiri b'sistemi online u problemi f'servizzi soċjali u fi ħlas ta' taxxi. Louis Grech irrikonoxxa l-ħidma li wettaq il-Kummissarju Ewropew Michel Barnier illi ħadem fuq bosta punti illi hu kien qajjem f'rapport ippreżentat lill-Parlament Ewropew is-sena li għaddiet. Louis Grech kien ukoll il-kellim prinċipali f'workshop minn sensiela ta' 8 dwar is-suq intern. Il-forum intemm b'dikjarazzjoni msejħa il-Krakow Declaration fejn sar appell biex titħaffef l-implementazzjoni tal-liġi dwar is-suq waħdieni kif ukoll li jkun hemm informazzjoni aktar ċara maċ-ċittadini dwar id-drittijiet u l-obbligi tagħhom. Is-sessjoni plenarja ta' tlieta intemmet bl-indirizz tal-Kummissarju Ewropew Malti John Dalli.